F'sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali kien deċiż li isem Emanuel Camilleri jitneħħa mir-reġistru tal-pedofili. Camilleri għamel żmien il-ħabs għaliex instab ħati li abbuża minn bintu biss wara rriżulta li x-xhieda kontrih kienet falsa. F'Settembru tal-2011 Camilleri intbagħat il-ħabs wara li bintu xedet fil-qorti li missiera kien abbuża minnha. Iżda l-każ spiċċa fil-medja wara li kienu nxteħtu dubji fuq kemm dawn l-istess allegazzjonijiet kienu minnhom. Fil-fatt ftit ta' żmien wara bintu ammettiet li xedet fals fuq missiera għaliex kienet imqabda tagħmel hekk minn omma. Wara li nħareġ mill-ħabs u tieħdu proċeduri fil-konfront tal-eks martu u bintu, Camilleri u l-avukati tiegħu ħadu numru ta' proċeduri legali fosthom kawża kostituzzjonali kontra l-Ispettur Luis Calleja u l-Kummissarju tal-Pulizija. Proċeduri li waslu biex l-imħallef Joseph Armicallef iddikjara li għandhom jitħassru s-sentenzi li tefgħu lil Camilleri l-ħabs. Dan mhux għax il-proċess kien wieħed inġust, iżda għaliex is-sejbien taħtija kien imsejjes fuq xhieda li ma kienx minnha. Però mhux esklus li l-Avukat Ġenerali jappella minn din l-aħħar deċiżjoni tal-qorti.